b'umiltà irridu nimxu l-qoddim, b'umiltà irridu nikkonvinċu, b'umiltà u bidejna fuq qalbna irridu naħdmu biex pajjiżna jerġa' ikun gburi li huwa Malti. Determinati li naħdmu fl-interess tiegħek, kull Malti li jrid bidla għal pajjiżna għandu jħares lejn il-Partit Nazzjonalista li b'umiltà jrid li flimkien nimxu l-qoddim. Dan kien il-messaġġ b'saħħtu li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jindirizza attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Santa Luċija. Matul id-diskors tiegħu Bernard Grech tkellem dwar il-ġimgħa li għadha kemm għaddiet ġimgħa li fiha rġajna rajna kuntrast bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Hawnhekk semma l-unur li Roberta Metsola għamlet lil pajjiżna bl-elezzjoni tagħha bħala l-President il-ġdid tal-Parlament Ewropew u fuq in-naħa l-oħra il-kriżi li reġgħet ħakmet lill-Partit Laburista wara l-istejjer li smajna fuq Joseph Muscat u d-dikjarazzjonijiet li għamel Roberta Bela. Tħossok gburi li jint Malti. Tħossok gburi li jint nazzjonalist. Tħossok gburi li jien kap ta' partit li waħda minna saret u telet fil-quċċata tal-Parlament Ewropew. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-abbozz ta' liġi li preżenta il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament fejn ikkonferma li din il-ġimgħa dan se jkun diskuss fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna grazzi għall-assistenza tal-Partit Nazzjonalista li għandu f'qalbu il-ġid tal-poplu Malti wawċi. Wara l-pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista din il-ġimgħa, il-Prim Ministru ma baqalux triq oħra ħlief li jiddiskuti dan l-abbozz ta' liġi li indirizza l-konklużjonijiet tal-inkjesta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bernard Grech ikkonferma li nhar il-ħamis fil-Parlament fil-ġurnata riservata l-Oppożizzjoni dan l-abbozz se jkun diskuss fi stadju tat-tieni qari. Bernard Grech reġatenna l-weda tiegħu li l-Partit Nazzjonalista jibqa' jkun il-vuċi ta' kulħadd u anke fejn tidħol il-pandemija u restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li għandna Prim Ministru medi fuq l-inkwiet fil-Partit Laburista minflok ma' u medi fuq kif se jisma' il-karba tan-nies. Flok huwa affukat biex jara int pensjonant li qed issegwina minn darek jew qiegħed tawmana kif se tlaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Ma dik l-om, ma dak il-missier, ma dik il-familja. Kif se jlaħqu mal-għoli tal-ħajja u joħorġu bis-soluzzjonijiet kif għamilna aħna. Qegħdin mitlufin biex jaraw kif se jaqbżu għal xulxin. Kif se jaqbżu għal wieħed minnhom li ta' kuntratt ta' 163,000 euro lil waħda qrib tiegħu, lil campaign manager tiegħu. Din hija d-differenza bejn iż-żewġ partiti. Tafu x'tistgħu tagħmlu 163,000 euro Chris Fern. Stajt tħallas għal mediċina għal kura tal-IVF għal 45 koppja oħra. Din hija d-differenza bejnek u bejna. Din hija d-differenza bejnhom u bejna. Aħna npoġġu lilek l-ewwel u ma jpoġġu lilhom infushom u lil sħabhom l-ewwel. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qiegħed hawn biex jitkellem għal kulħadd u rridu noħolqu bilanċ bejn il-bżonn tas-saħħa pubblika imma rridu nifhmu wkoll li hemm persuni li jibżgħu jew li ma jistgħux jieħdu l-vaċċin. Għalhekk se nkunu hemm bħala tarka għal kull min iħoss li m'għandux vuċi. Bħala Partit Nazzjonalista dejjem ħadna ħsieb l-interessi ta' dan in-nazzjon u hekk ser nibqgħu nagħmlu, qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista.